Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif fi żmien meta l-establishment nazzjonalista kien għażel lil Bernard Gregg biex iqanxtu lil Adrian Delija minn kap, Gregg kien ħeba mill-establishment il-fatt li għandu taxxi xi jħallas u li kien diġà nqabad mill-awtoritajiet. F'dan il-perjodu Bernard Gregg kien ħallas 60,000 euro f'taxxi dovuti wara snin jevita t-taxxa. Dawn ħallasom meta kien qed jikkontesta għal kap nazzjonalista. Intqal li fil-politika Gregg kellu ambizzjoni waħda dik li jsir kap u ma kien seħħan li l-ħadd tifixkillu dan iċ-ċans. Ingħad li Gregg beża jgħid il-verità lill-establishment dan minkejja li m'għaddiex wisq żmien meta nkixfet l-istorja ta' evażjoni ta' taxxa minn Gregg. Intqal li kien ingħata parir biex iħallas minnu fih dak dovut biex joqtol l-istorja. Dan l-iskandlu kompla jqajjem dubji meta Gregg qabad u ħallas l-ammont sħiħ u qal li jenu t-tifel. Intqal li fost l-establishment hemm min ma jemminx din l-istorja. Intqal li f'laqat ġie notat l-aġir ta' Gregg li meta affaċċjat b'verità li ma toġbux ibiddel id-diskors u ma jkunx komdu jiġħad b'mod kategoriku. Inkella meta jiġi daru mal-ħajt isib mezz kif ifittex jitraq u jistaħba minn dik is-sitwazzjoni li s'issa qatt ma xahada.